Byron Camilleri falla bħala Ministru tal-Intern u quddiem dan kollu m'hemm ebda triq oħra ħilf li jirriżenja mill-kariga tiegħu. X'qed jistenna Byron Camilleri biex jirriżenja minn rajh. Jekk jonqos li jagħmel dan u jibqa' jwebbes rasu, x'qed jistenna Robert Abela biex ikeċċih minn Ministru tal-Intern. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret l-erba' l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech għal l-aktar ċertifikat ta' fallimenti li ħa Byron Camilleri tajulu Robert Abela stess, e kif bil-kummenti tiegħu u evidenti li m'għandux fiduċja fil-Ministru tiegħu. Not acceptable. Ħana bataċ anka jiena iddejjaqni da sentiment li ħareġ din il-ġimgħa li anka jill-ewwel wieħed ma nħossniex komdu wisq. Il-tifla tiegħi fil-waqt li saftit ilu ma kelli l-ebda problema nħallija mixja waħda l-belt, tifla ta' 10 snin. Il-bieraħ ma ħassejtniex komdu biżejjed illi nagħmilha. Fl-istess waqt iċ-ċertifikat ħażin qed jagħtih lilu nnifsu stess meta qed jammetti li f'pajjiżna hawn kultura tal-bulis e kif dak li qed jesperjenza llum il-poplu Malti huwa frott ta' tmexxija tal-Gvern Laburista li m'għamel xejn biex jirranġa din is-sitwazzjoni. Bernard Grech qal li Robert Abela ma jistax jibqa' jwaħħal f'kulħadd, iżda għandu jkun hu li jerfa' responsabbiltà għal dak li qed iseħħ. Wasal iż-żmien li Robert Abela l-ewwel mandu jagħmel jibda jħalli l-awtoritajiet jaħdmu. Imma jrid ukoll jara li l-awtoritajiet ikollhom u l-istituzzjonijiet tagħna ikollhom nies idonei li jmexxuhom imma wkoll ikollhom l-investiment kollu meħtieġ biex xogħolhom isiru sew biex l-istituzzjonijiet f'pajjiżna jaħdmu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li Robert Abela u sħabu għandhom jofqu l-flus fejn suppost u mhux għall-propaganda tagħhom infushom. Taħt Robert Abela tirrenja il-liġi tal-ġungla. Żarma il-korp tal-Pulizija u dajjef l-uffiċċju tal-Avukat Ġenerali fost oħrajn. Robert Abela waqqa l-standards ta' kollox f'pajjiżna. Minnaħa tiegħu il-kellim tal-Oppożizzjoni l-Intern u s-Sigurtà Joe Giglio tkellem dwar il-każ tal-eks-direttur tal-ħabs Robert Drinkaw li wara sentenza li ngħata kien huwa stess li rriżenja mill-kariga tiegħu u mhux għax tkeċċa mill-Ministru Byron Camilleri. Saħaq li l-Partit Nazzjonalista kien ilu żmien twil jappella lil Camilleri sabiex sakemm tinqata' s-sentenza Drinkaw ikun sospiż mill-kariga tiegħu. Dan għaliex anke l-uffiċjali tal-ħabs kienu qed iħossuhom skomdi li d-direttur tagħhom stess spiċċa fl-istess sitwazzjoni bħal ħabsin. Sfortunatament komplejna nuru illi f'dan il-pajjiż għaw din il-kultura ta' l-impunità, għaw din il-kultura illi ħadd ma jerfa' responsabilità, messaġġ żbaljat illi fih innifsu huwa messaġġ perikolus li jdajjef is-sigurtà ta' pajjiżna. Mhux sew illi nkomplu naġixxu b'dan il-mod, mhux sew illi nkomplu naħdmu b'dan il-mod, mhux sew illi nkomplu indajfu is-sigurtà ta' kull wieħed u waħda minnha.